20 artiġjan li jaħdmu fil-villaġġ tal-artiġjanat f'Taqali u li lestew ix-xogħlijiet ta' kostruzzjoni fuq il-proprjetà tagħhom se jgawdu minn assistenza provduta minn Indis Malta. Permezz ta' din l-assistenza, l-artiġjana mhux se jħallsu l-ewwel sentejn ta' kera dovuta lill-Indis Malta. Fit-8 snin ta' kera li jkun imisshom wara, jiġifieri mat-tielet sal-10 sena ta' kera, il-ħlas se jiġi pospost ta' 8 snin ta' wara. Dan ifisser li dawn l-artiġjana ser jibdew iħallsu l-kera mill-11-il sena il-qudiem. B'dan il-mod Indis Malta mi se tiġbor l-ebda pagamenti ta' kera mingħand dawn l-inkwilini għal 10 snin li ġejjin u allura jkollhom aktar flus f'idejhom u n-negozju tagħhom jibqa' sostenibbli. Wieħed minn dawn l-artiġjana Johan Kassar spjega magħna kif din l-għajnuna se tiswieħ mitqlu deheb, speċjalment wara tant sfidi fl-aħħar sentejn minħabba l-pandemija. Għalilna wkoll qed jistenna bil-ħerqa it-tlestija ta' dan il-proġett. Biċċiet minn hawnhekk li ilhom kważi trabbew hawnhekk u jiena wieħed minnhom jiġifieri. U ifhimni x'inhi tlesta suppost għandna nibdew nieħdu l-frott vera tal-Kras Village kif għandu jkunu. Bid-bissima għalilna kif għadda żmien meta kien jaħseb li dan il-proġett qatt mhu se jsir. Dan għajilna over 30 years. Imwedin, dejjem imwedin. Issa dal-aħħar 7 snin, 8 snin, sar improvement kbir u jiġifieri. Qatt konna nemmnu li qatt jista' jseħħ. Il-Ministru Silvio Xkembri qal li din l-iskema se tgħin biex l-artiġjana jibdew jirkupraw mill-investiment li jagħmlu fil-proprjetà tagħhom f'dawn l-aħħar snin u fl-istess waqt jitħarsu l-impjiegi tagħhom u tan-nies li jħadmu. Kien tuhom dik il-flessibilità u tuhom ukoll likwidità tant neċessarja bħalissa meta kellhom nuqqas ta' xogħol sabiex jerġgħu jqumu fuq saqajhom u f'dawn l-10 snin il-fokus tagħhom ikun primarjament biss fuq ix-xogħol tagħhom u ma jkollhom l-ebda inkwiet ieħor li jridu jaħsbu. Għalhekk kien għal darb'oħra bħala gvern naraw li nkunu ta' spalla wkoll għall-artiġjana. Ir-rimarka li Indis Malta qed tassisti wkoll il dawk l-inkwilini tal-villaġġ tal-artiġjanat f'Taqali li kellhom diffikultà biex jiżviluppaw il-proprjetà allokata lilhom, b'mod li anke huma jkunu jistgħu jaħdmu minn proprjetà denja għaż-żminijiet tal-lum. Bis-saħħa ta' din l-għajnuna bħalissa għaddej ix-xogħol fuq 10 binjiet, filwaqt li dalwaqt mistenni jibda x-xogħol fuq 10 oħra.